Ltqajt miegħu meta kont għadni student tal-iskola St. Louis ta' Journey. Jiena flimkien ma' grupp ta' ħbieb oħra wara l-iskola konna mmorru id-dar ta' John Suda biex nippreparaw ruħna għal sensiela ta' school broadcasts. U hemmhekk sibna lil Lino illi flimkien ma' John kienu se jitrenjawna għax-xandir. Issa għalina teenagers bniet illi f'moħħna kienet għadha tidwi l-istorja u l-kontroversja tal-Madonna taċ-Ċoqqa kienet esperjenza eċitanti ħafna li konna lil Lino Mintoff bħala wieħed mill-mentors tagħna. Kif ġie avviċinat Lino biex jagħmel il-parti ta' Fra Marjanu dak iż-żmien? U Albert Marshall kienu jiffurmaw parti minn grupp li kien jismu Teatru Workshop. U peress li Albert kien ukoll direttur ta' television f'Xandir Malta, kienu li joffrilu l-parti. Lino kien aċċetta bla riservi. Kif jgħid Lino stess, il-plot kien laqtu mill-ewwel u l-iskript ta' Giuse Diacono kien test miktub b'lingwaġġ televiżiv impeccabbli. L-istorja kienet waħda b'saħħitha u kienet tmur ħafna kontra is-sentimenti li ma konniex imdorrijin nitkellmu jew naġixxu kontrihom daqshekk fil-beraħ f'dak iż-żmien. Ħafna minnkom tiftakru kif l-istorja kienet titqies saħansitra skandaluża. Jien niftakar li t-telespettaturi jixxukjaw ruhom għax ir-rendiment televiżiv u r-rextar kien realistiku ħafna. Tant li ħafna kienu jaħsbu li l-atturi kienu qed juru il-ħajja tagħhom veru. Lino flimkien ma' Jane Marshall li incidentalment fis-snin li għaddew ukoll ħadmet magħna waqt undercover, kienu ammirati minn min kien kapaċi japprezzhom bħala atturi, imma kienu taħt attakk minn ħafna oħrajn. Għal żmien il-Madonna taċ-Ċoqqa kienet it-topic tal-mument u kulħadd kien jitkellem fuqha. Xi wħud li jgħixu dawk is-snin għadhom jassoċjaw lil Lino ma' Fra Marjanu sal-ġurnata tal-lum. Mela ħalli ngħidlek. Jien mort ma' Sur Berti wkoll. Tabni t-tarbija. Ma nafx. X'timma nidħaġġu fik? Marjanu seblaħniex. Tubudni. Bħalissa li kelli pistola. Nisparalek. Se nagħmel? Intaf. Intaf xi trid. Tarbija Rita. Ma rridx niżżewweġ. Marjanu tkeċċinix. Marjanu titlaqnix. Marjanu għajni! Lino twilet il-Belt Valletta fil-15 ta' Mejju 1952. Il-kbir fost it-taħwa, 4 subien u 2 tibniet. Meta kien żgħir kien imqareb fuq tiegħu. Mhux l-ewwel darba li spiċċa bidrijaw maqluh minn maspaltu bil-ġbit li kien jiġbed biex jitlaq jiġri minn idejn situ li kienet tieħu paċenzja bieħu bħutu biex tgħin lilhom Lino li rridet tlaħħaq ma' 6 tfal. Kien jieħu gost jiċċajta u jagħmel iċ-ċajt lil sħabu. Kien jibni u jimmaġina stejjer fl-immaġinazzjoni tiegħu u mbagħad dak li jimmaġina kien jilagħbu maħutu. L-iktar li kienet tmur minn taħt kienet oħtu tan-nofs għax ma kienitx issalva pupa milli kellha. Sakemm ġiet oħtom l-oħra wara 8 snin, hi kienet l-uniku tifla bejn 4 subien. Spiss kien imur fuq il-post tax-xogħol ma' missieru li kien jaħdem fiċ-ċivil. Missieru kien jemmen li post mal-gvern kien l-aqwa xogħol dak iż-żmien għax fis-sod. Imbagħad fil-ħin liberu, Lino kien imur abbati Santu Rokku u s-sagramentini tas-Sorjiet Franġiskani. Għalhekk l-aspirazzjonijiet tiegħu għal meta jikber kienu bejn xogħol mal-gvern jew dik seglesjastika. Imma kif jgħid Lino stess, minn dak li xtaq għal dak li finalment għamel kien hemm baħar jaqsam. Beda jinteressa ruħu fil-palku fir-rextar mal-wasla tat-televiżjoni f'Malta fl-aħħar ta' snin 50. It-tija tiegħu li kienet toqgħod il-Ħamrun kienet waħda minn tal-bidu li kellhom is-sett tat-television. Lino kien għadd tas-sajf magħha biex fl-istess ħin ommu tistrieħ minn wieħed għalmenu. U Lino kien laxqa tiegħu jistieden l-tfal tat-triq biex huma wkoll jaraw in-nies bojot u swed li kienu jidhru f'din il-kaxxa. Daqqa jitkellmu, daqqa jisfnu, daqqa jkantaw, daqqa jirrextaw.
it-television dak iż-żmien ġibet fuq attenzjoni kollettiva u mhux l-ewwel darba li kien ikun hemm ruxmata nies weqfin quddiem vetrina ta' xi ħanut li kien ibih it-televisions ħalli jaraw x'ikun qed jintwera. Ta' tifel żgħar li kien din il-ħaġa li Lino kienet taffaxxinah. Li tara daqstant nies ħarsu lejn u jiffukaw fuq kaxxa li ġo fija kont tara min kollox ħallit fuq impatt kbir. Tant li kien joħlom li xi darba u wkoll seta' jkun wieħed minn dawk l-artisti bravi ġo dik il-kaxxa. L-ewwel tentattivi biex jirrexta bdew mid-dar. Ommu kienet l-ewwel guinea pig tiegħu, mhux l-ewwel darba li biex jirrexta Lino kien ta' parsi iħossu ħażin u tittara lil ommu tinkwieta. Darba, pereżempju, sema dram fuq ir-rediffusion u ħalla l-immaġinazzjoni tiegħu tiġri bih. Għamel ta' birruħu li kien ġie ferut. Intelaq taħt is-sodda u ħalla saqqajh barra fejn jidru. Dellek ftit kulur aħmar ma' ġenbeħ u qatem mitlu qisu bla nifs. Kif daħlet ommu fil-kamra tas-sodda, ħadet qatt enormi. Ħasbet li veru kien korrut u damet snin issemmijielu apparti li Lino għadu sallum jiftakar ix-xeba li kien qala dakinhar, imma fl-istess ħin kien sodisfattu kuntent li r-rextar tiegħu kien konvinċenti. Ħabib ta' Lino kien sema persuna li toqgħod il-belt u li kienet qed tiġbor tfal li kienu interessati biex jedukaw ruhom u jagħmlu role play permezz tad-drama. U din għal Lino kienet l-ewwel esperjenza ta' drama in education. Għall-ewwel lezzjoni iltaqa' ma' Pamela Ash, il-mara ta' diplomatiku Ingliż li kienu joqogħdu fuq Barbara Bastions. Dawn il-lezzjonijiet baqgħu għaddejjin kull nhar ta' Sibt għal xi 3 snin. Lino jammetti li mill-workshops ta' Mrs. Ash kien tallem ħafna. U minn hawn ġiet l-ewwel opportunità meta kienet kellu biss 16-il sena biex jieħu sehem fuq it-television f'rakkont ta' tfal bl-isem Is-Sammaritan it-Tajjeb. Imbagħad ħaġa ġib l-oħra. Ta' 18-il sena għamel il-parti ta' Pietru fil-poema drammatika ta' Nino Cremona. Kienet l-ewwel parti prinċipali li qatt tagħmel. It-test tad-dram huwa nisġa ta' versi poetiċi, meqjus bħala wieħed mill-ġawar tal-letteratura Maltija. Barra it-taħriġ li kellu biex jagħti l-aħjar interpretazzjoni mal-professur Aquilina illi kien id-dekan tal-Malti dak iż-żmien, Lino kellu x-xorti li għamel waħda mir-rappreżentazzjonijiet fil-preżenza ta' Nino Cremona nnifsu. Parti oħra li tibqa' dejjem fil-qalb u l-memorja ta' Lino hija dik ta' Ippolitu fid-dram traġiku ta' Rejsin Federa. Il-parti ta' Federa kienet għamlita Ġosett Ċappara. Dan kien dram maqlub għal Malti minn Fran Sammut. U fil-waqt li l-lista ta' xogħlijiet li Lino għamel fuq il-palk ma tispiċċa qatt, kien attiv ħafna fir-rediffusion ukoll li dak iż-żmien kien midja popolari ħafna. Apparti diversi drammi taħt id-direzzjoni ta' Victor Soler, Charles Arrigo, George Peresso u Edni Sikutajjar biex insemmi biss uħud, Lino ma jinsaqat il-parti li kellu fis-serje The Famous Five, ibbażata fuq il-kotba ta' Enid Blyton. Lino kien wieħed mill-5 u kien jinterpreta il-parti ta' George. Għatlek m'hemmx għalfejn mama. Stefano jien qed inleħqu ma' kollox. It-tifel kuntent u ma jonqosna xejn. L-uniku dispeċir li għandu għalli jina u Kristin ma tqajniex qabel. U ma nafx, u vera ma nafx taf, illi kif 2 minn nies f'temp ta' xahar u xarrej lilhom jafu lil xulxin saru qishom żewġ amorini jinnamraw jinħabbu la tagħtu kas ta' ħaġa u laqas ta' oħra. Għandek żball ta' Sinjura Iva. Jina u Kristin għadu kas ta' ħafna affarijiet ma qbadniex u fattarnija. Wajma, jiena u Kristin, ħajt ma poġġejtux bil-qeda tiddiskutu l-futur ta' xogħol fid-dettall, qabel ma qbistu fis-sodda tnejli intom ħala ħarġet issa. Mama. Ux mama. Mis-sek tistrient, minn sodda diħla u minn oħra ħirġa. Ixtiq naf, min taħseb li jien xi Sharon Stone? U li l-beħ biex tiġbaħin. Żgur li mhux dik li blaħta mis-sierek li laqqas għaffix daqs kemm għaffix tint. Immorru Stefan, jidher ċar il-baba ma tantx qed tirana sbieħ il-lejla. U l-lejla u lanqas qatt. Saħħa Sinjura Iva, forsi meta jgħaddi ftit ta' żmien tidrana u tibda tissapportina ftit aktar milli qed tissapportina llum. Morru u intom u ħirġin meta tiltaqa' ma' missierek, id-dender ftit miegħu dak għalih kollox jgħaddi, m'għandekx problema hemm. Morru. Il-papa tliftu bħalma tlift lili. Nitħassrek. Għax għad jiġi żmien meta tfittex il-xaħat u ma ssib il-ħadd fid-dinja. Ikollok bżonn il-kumpanija u ma jiġi ħdejk ħadd.
Iż-żmien jagħtina parir, Kristi. Morru warqdu. Good night. Good Good night. night. Mhux faċli tavviċina attur ta' ċertu kalibru bħal Mulino Mintoff u titolbu biex jagħmel parti fi produzzjoni tiegħek. Ma jien għamilt kuraġġ, ċempiltlu u stedintu biex jiġieħu kafe miegħi ma' Mark ta' Sliema. Se jiena minix waħda minn dawk li kolli l-iskripts lesti u dak li jkun jista' jagħti daqqatajn lej il-parti qabel ma jiddeċiedi, jien naħdem bil-kontra. L-ewwel insib l-attur u mbagħad nikteb il-parti skont ma jidirli illi tkun adattata għalih. Jiġifieri il-fatt illi Lino aċċetta illi jagħmel il-parti ta' James f'dejjem tiegħek Becky għalija kienet rebħa kbira. Iktar u iktar meta naf illi Lino mhux l-ewwel darba li rrifjuta partijiet illi fl-opinjoni tiegħu ma kienu joffru l-ebda sfida teatrali u allura ma kinux interessawh. Hemm xi ġralek weġġajt? U le xej gravi. Xej gravi għandek tgilfaxxa kollha? Biex ma jibqax ħereġ id-dem. Dem. U le minix ħammut Becky, toqx tinkweta żejjed għax tispiċċa tmut qabli. Issa naħħi il-faxxa mbagħad impoġġi stik. Tajta ma ximkien? Inqalab biċċa ħadida mill-mejda tat-table tennis. Mort nipprova waħħalha għax bżajt li xaħat se jweġġa' magħha. U spiċċajt weġġajt int. Darboħra ċempel tal-maintenance jiġu jagħmluha huma l-ħadida minn mort missint. U ma dak il-ħin moħħi ħaseb mod ieħor. Rid tagħmilha int ħalli turi li int show off. Becky, Alright, fimtek, ma nerġgħux naqbduha. Allura mbagħad it-tabib infaxaħħilek. m'hawnx tabib fuq dal-vapur. Le, Hawn ners raġel. U li titin injection tat-tetnu ta' matlu le. imma jekk qallek li għandek bżonna missek ħatta. Ma għandekx ċans nuhu injection kemm indum ħaj. Basta dil-arja kollha mbagħad tibża mill-injection. Ħatek ma dax kemm nagħmel mutetti meta nara labra. Mbagħad malajr ikun hemm xi ħadd li għadli qed nagħmel apposta biex inkun show off. Min dejjem kien iħobb l-sports, mhux biss futbol, imma anki javelin, tennis u sailing. Iħobb jimxi fit-tul u fejn jidħol futbol huwa supporter kbir tal-Inter u t-tim nazzjonali Taljan. Għalkemm Lino qatt ma ħasem f'musical bħala attur, kellu l-pjaċir jidderieġi flimkien ma' Anthony Bezzina, ir-rock opera oriġinali bil-Malti Żagħżugħ. Musical li mbagħad kienet intwerit fuq ix-xandir pubbliku u anke ħarġet bħala long play. Kien id-direttur artistiku ta' Mużika Fest bejn l-1984 u l-1989 u għal dan l-avveniment kien hu li ġab Malta l-ewwel darba in-National Youth Jazz Orchestra tal-Ingilterra. Lino kien ukoll direttur artistiku tal-Malta Arts Festival, organizzat mill-Malta Council of Culture and the Arts bejn l-2004 u 2006. U fejn jidħlu produzzjonijiet barranin. Lino kellu l-opportunità li jagħmel intervista rari lil pittur famuż Taljan Mino Maccari. Kienet produzzjoni għar-Rai waqt li l-pittur kien qed iżur Malta fl-1987. Ħadem ukoll f'teleserial għall-BBC, għall-Kanale 5 u anki partijiet żgħar films bħal Brothers of Rage, Eyewitness u Christopher Columbus TV series li nħadem f'Malta fl-1985. És a másik két hajó Santa Maria elsője. Pinson és a Pinta mind oda vesztek. Meta spiċċa l-ġbit ta' Christopher Columbus, Lino kellu deċiżjonijiet kbar x'jagħmel fejn jidħol il-futur tiegħu. Kellu l-opportunità illi jieħu triq tal-films kieku ried, imma ma kellux il-kuraġġ ibiddel ir-rotta tal-professjoni tiegħu. Incidentalment, jienu Marku kol maħnis se ninsew il-filming ta' Christopher Columbus. Min jaf kemm qomna fil-5 ta' filgħodu biex jiġborna l-van, joħodna on set tal-ġurnata sħiħa sa tard filgħaxija għal 3 ġimgħat sħaħ ġurnata wara l-oħra għaliex aħna konna fost l-extras illi kienu ntażlu. Lil Mark niftakar kienu qalulu biex iħalli d-daqna biex imbagħad jgħidulu biex jagħmel speaking part u d-direttur ġelu jqaxxara qabel jiffilmjaw. Muri fimhom. Fl-1982, Lino għamel il-parti ta' Romeo f'Romeo and Juliet, imtella Salzburg, l-Awstrija, mid-direttriċi u fundatur tal-Mama Experimental Theatre ta' New York, Alan Stewart. L-atturi kienu minn 15 pajjiż differenti. Ir-rappreżentazzjoni saret fil-ġnien illi kien intuża bħala is-sett għal-film Sound of Music. U fejn jidħlu drammi tal-passjoni, Lino kienu kol għamel il-parti ta' Kristu fid-dramm imtella mill-Mosta Players.
Għal diversi snin kienu koll il-vuċi ta' Kristu fil-passjoni li kienet tittella fil-parroċċa ta' Raħal Ġdid. Lino għandu żewġ titfal, Nikki u Christopher, miżwieġ mal-attriċi Monika Tart, ukoll personalità tax-xandir, u inċidentalment jiena kont sirt kollega tagħha fl-1979 meta dħalt bħala radio announcer ma' Xandir Malta u hi kienet diġà announcer stabilita dak iż-żmien. Nikki u Christopher kienu tfal kwieti meta kienu żgħar u Lino dejjem insista li jistudjaw. Nikki marret tagħmel masters l-Ingilterra fl-2004 u minn dak iż-żmien qatt ma ġiet lura Malta. Illum il-ġurnata tgħix in-Norveġja. Christopher huwa mużiċist, imma dan jagħmlu biss bħala passatemp. U wkoll kien mar l-Ingilterra biex ikompli bl-istudji tiegħu u spiċċa l-Awstralja fejn mar jagħmel masters u baqa' jgħix hemm sal-lum fejn jaħdem fir-riċerka kontra l-kanċer. Nikki qaltli li l-missiera tafu rilassat u tranquill meta kienu jkunu flimkien għal xi vaganza. Hemmhekk qaltli Lino kien isir qisu tifel u wkoll. Qatt ma tinsa meta darba kienu l-Ġermanja u fil-kamra għamlu xalata jkantaw, jisfnu u jimitaw band li kien hemm dak il-ħin fuq l-MTV u tant għajtu li kellu jiġi s-security waqqafhom għax kienu ilmentaw ir-residenti. F'moħħ Christopher ma tmut qatt il-memorja ta' Christmas lunch meta hu kien għad kellu 10 snin. Kienu għand in-nanna, il-mama ta' Lino, u wara l-ikla l-irġiel spiċċaw kollha fil-kċina jaħslu u jixxuttaw il-platti. Kif qed taraw fir-ritratt, Lino kienet jieħu gost. Illum il-ġurnata l-għaxqa ta' Lino huma in-nepotijiet. Tnejn nofshom Norveġiżi, Sebastian u Jacob, filwaqt li Eloise hija nofsa Skoċċiża u twildet f'Melbourne. Minkejja li Lino qatt ma kellu jieqaf minn xi produzzjoni minħabba mart jew xi inċident għal grazzja t'Alla, darba kellu jitlaq qabel ma ħareġ għal curtain call. Kien waqt id-dram id-dera minn fuq il-pont ta' Arthur Miller u dan ġara meta ibnu Chris kien appena se jitwielet. Lino telaq biex jassisti għal dan it-twelid u kif qalli hu stess imma wkoll kif nistgħu nimmaġinaw kienet okkażjoni ta' ferħ kbir għalih. Ġibt. Għalik. Għalija, meli għand il-birthday. Mela biex nixtilek xi ħaġa bil-forsi li tkun il-birthday. U tnejn ukoll? Wieħed Becky, ġibtlek nej biex taqsel. L-importanti li inti se tkun hawn kuljum għax ma m'għandix ċans nuħossibu. Nista' niftaħ? Iftaħ. Issa jew dak jew l-ieħor. James! Minni seżżom. It-tnejn, James, please. It-tnejn. U jekk għadha pitada tkun pregnant kif tista' tieħobsibhom it-tnejn? Family